Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Daniel Attard kiteb lill-Ombudsman tal-Unjoni Ewropea Emily O'Reilly u talaba tinvestiga lill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola dan dwar l-aħħar każ ta' konflitt ta' interess li ġie żvelat din il-ġimgħa kif ukoll dak ta' nepotiżmu bil-ħatra ta' raġel toħta b'salarju fenomenali il-ġimgħa l-oħra. L-Uffiċċju tal-Ombudsman Ewropew ibbażat fi Strasburgu fi Franza jinvestiga il-menti li jistgħu jsiru minn kulħadd dwar amministrazzjoni fqira fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej jew fl-entitajiet tagħhom. Nhar l-erba' is-sit Awtorevoli Politico żvela kif Metsola l-introduċiet regoli dwar konflitti ta' interess obbligatorji għal kulħadd fil-Parlament Ewropew rat li tkun l-unika eċċezzjoni u dawn ma jkunux japplikaw għalija nnifisha. Dan hekk kif sar magħruf ukoll li żewġa u Metsola u wieħed mill-akbar lobbyists b'saħħithom fl-istituzzjonijiet Ewropej u fisem l-industrija tal-cruise liners igawdi minn privileġġi li oħrajn m'għandhomx. Dan l-aħħar skandlu mit-tmexxija ta' Metsola qajjem ukoll internazzjonali b'diversi istituzzjonijiet jakkużawha bl-ipokrezija u d-double standards grassi tagħha meta daħlet ir-regoli imsemmija fil-bidu għas-sena l-oħra wara il-Qatar Gate, l-akbar skandlu s'issa eżżess il-Parlament Ewropew. Metsola kienet iddikjarat li ridet tibni mill-ġdid il-fiduċja u tikkonferma l-istituzzjoni waħda moderna u miftuħa. Minkejja dan sena u 9 xhur wara, issa sar magħruf li l-Ewroparlamentari Nazzjonalista eżentat lilha nnifisha kompletament minn kull etika u trasparenza li wieħed jippretendi minnha. Fit-talba tiegħu lill-Ombudsman O'Reilly, Dr. Daniel Attard ukoll jirreferi għal każ ta' nepotiżmu sfaċċat minn Roberta Metsola meta ħatret lir-raġel toħta Matthew Tabone bħala il-kap tal-kabinet tagħha b'salarju ta' 20,000 euro fix-xahar. F'dan il-każ ukoll li segwa il-ħatra kontroversjali tal-eks kap tal-kabinet tagħha Alessandro Chiocchetti bħala segretarju ġenerali tal-Parlament Ewropew inserta li regoli eżistenti tal-Parlament Ewropew ma jgħoddux għal raġel toħta għax ma jaqax fil-livell tal-ewwel grad bħala qarib. Attard li talab li tittieħed azzjoni fuq żewġ każi fakkar li Metsola kienet diġà ippruvat taħtar lil Tabone f'din l-istess kariga ftit wara li ngħatat ir-rwol ta' President sentejlu. Iżda irtirat id-deċiżjoni tagħha wara kritika qawwija li komplet timbena fuq l-iskandlu Qatar Gate dak iż-żmien. Qal iżda li jidher li b'mandat ieħor fit-tmexxija tal-Parlament Ewropew dak li kien jgħod qabel elezzjoni m'għadux jgħod issa, indikazzjoni ċara li d-deċiżjoni preċedenti tagħha kienet biss waħda temporanja biex talaqħal il-kritiċi tagħha. Lill-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu jaraw kif jevadu l-liġi mhux ħaġa ġdida. Rajniha f'Malta reċentament bil-liġi tal-finanzjament tal-partiti, qed naraw hawnhekk fil-Parlament Ewropew mhux għall-ewwel darba Roberta Metsola tara kif tagħmel biex taħtar lil raġel toħta fl-ogħla kariga fl-uffiċċju tagħha. Jekk iridu nittieħdu bis-serjetà ma rridux biss nitkellmu fuq il-prinċipji tal-korrettezza l-governanza tajba, l-etika u t-trasparenza, imma rridu nħadnu dawn il-prinċipji kuljum u f'kull deċiżjoni illi nieħdu. F'dan il-kuntest, l-Ewroparlamentari Laburista staqsa jekk il-Parlament Ewropew bħala istituzzjoni demokratika hux qed jaspira li jkollu l-ogħla standards kif jiddikjara u kif mitlub miċ-ċittadini Ewropej jew jekk hux se turi stampa ta' double standards faċċati.